Mhux għax forsi għandu l-iktar ħajja eżemplari fid-dinja, imma dal-famuż Justin Bieber jallimna xi ħaġa vera importanti dwar il-fat loss. Ġa Justin Bieber għal min ma jafx meta kien għadu żgħir. Ma nafx kemm seta' kellu żmien, ma nafx 13 forsi. Daflok ma qagħti joqgħod jgħid isma' jiena ħanoqgħod nitgħallem il-mużika bl-eżatt. Noqgħod nitgħallem eżatt kif nagħmel show, eċetera, eċetera. Qabad idoq bil-kitarra sa fejn niftakar jiena u rrekorder ilu nnifsu fuq YouTube. Biżmien sar sensation. Bela kulħadd jarah, jixxerjah, jgħidu kemm għandu leħen sabiħ, sabuh producers iktar famużi u llum wasal fejn wasal. X'jallimna? Dal-bniedem jallimna illi l-importanti mhux inti kemm taf, imma x'tagħmel minn dak li taf. Mela flok ma Justin għad joqgħod jistenna li jkun l-aqwa mużiċist qabel ma jibda jirrekordja l-videos, u ma nafx minnu l-aqwa mużiċist fid-dinja, jiena ġasta kemm titgħallem kollox, jilħaq ikollok naħseb fuq il-85 sena, mbagħad ikun tulejt biex tagħmel kollox. Anyway, da Justin minn meta kien għadu żgħir, qabad jieħu azzjoni. Mela x'jallimna, Justin? Illi inti m'għandekx għalfejn toqgħod titgħallem fuq in-nutrition perfett, fuq l-exercise li tittara li kollox taf ukoll, taqra mit-telf artiklu, li trid tagħmel huwa. Tibda xi ħaġa. Tara fl-opinjoni tiegħek jekk hux kredibbli jew le, u tara ftit ħadd ieħor dil ħaġa pruva qablek, forsi jkun hemm xi reviews fuq xi websites, forsi fuq Facebook, u tgħid ta' min nipprovadi iva jew le. Jekk le aqbad usib xi ħaġa oħra, imma għamilha wkoll, jekk iva aqbad u ibdiha. Għax inut li tkun taf kollox, jekk inti minn dak li taf ma tagħmel xejn. Tajjeb, jekk tellem xi ħaġa minn dal-video, ħa tolbok tagħmel like u jekk jogħġbok tagħmel share. Ħalli kemm jista' jkun. Ngħinu lil dal-poplu illi qiegħed fost l-ewwel pajjiżi fl-obeżità biex bil-mod nibdew ninbidlu. Niltaqgħu.